Qabel ma nkomplu nisimgħu il-kantanti tajjeb illi ġatilkom ftit qabel kellna propju 5 membri tal-ġurija u issa jmiss li propju nieħdu ftit pawża mit-tfal u propju ser nistieden hawnhekk dejja waħda mill-membri tal-ġurija li kellna propju magħna waqt il-konkors kanzunetta Misra Ħilmili tal-2017 u dejja nilqa' lil Michela Dalli. Kif inti Michela? Tajba ħafna. Tajjeb, Michela, inti kont waħda mill-ġurija ta' dan il-festival u anke s-sena l-oħra. X'dejlek minn daqs ovvjament ħafna tajjeb differenti, ħafna talenti differenti. Kif kien l-andament meta tiġu biex taraw il-talent fit-tfal? X'dejlek minn da kollu, speċjalment din is-sena? Jiena għadni nistudja l-kant sar ġurnata tal-lum, ġifieri nemmen li t-taħriġ huwa importanti ħafna. Milli rajt jidhru li jieħdu l-kant bis-serjetà, nemmen li għadhom jistudjaw u nixtieq ukoll ngħid grazzi lill-ġenituri għax naf kemm il-kant jirrikjedi x-xogħol, spejjeż ukoll, ġifieri. Imma vera onestament qed ngħidilkom proset lil kulħadd. Kien iċ-choices tal-kanzunetti kienu vera sbieħ. Is-sena l-oħra kont għaddejt suġġeriment ukoll biex ikantaw iktar bil-Malti u għataw li xewqti għax kien hemm kategorija apposta tal-Malti. Ekku, jien għadni niftakar propri s-sena l-oħra wkoll li kontu għaddejtu suġġeriment u dis-sena vera, dis-sena kellna ħafna li kantaw bil-lingwa Maltija għaliex le l-lingwa Maltija l-lingwa tagħna u għandna nkunu verament gburin biha. Jien nixtieq ngħaddilhom messaġġ żgħir. Jiena bħalkom nieħu sehem fix-showcase ta' fejn nitgħallem il-kantin u meta kont qed inkanta fis-sajf kien hemm ir-Rose Malija u tatna suġġeriment. Ikkompetu mhux ma' kantanti oħra iżda ma' l-aħħar darba li kantajtu intom u dik baqgħet it-timbra ta' ġo qalbi u nixtieq ngħaddilkom. Smajtu għadi? Ħatiftakruha? Sa niktibilkom wara. Michela, x'ħadd kantanna llejla? Mela l-ewwel kanzunetta tiegħi hija kanzunetta oriġinali tiegħi on Fastlane, hija kanzunetta bl-Ingliż, u mbagħad għandi kanzunetta oħra bil-Malti kelma bejn tnejn mill-arkivju tar-repertwar tiegħi, kont ħadsem biha fil-konkors kanzunetta Indipendenza. Tajjeb, isma' kif qegħdin fit-tema, għajdilhom naqanti fejn sifirt? Sifirt naqra mhux ħażin. Imma il-favorit tiegħek? Il-favorit tiegħi huwa Bali. U hemm xi post tixtieq tmur qatt ma mort? Il-Vjetnam. Il-Vjetnam, ukoll. Għalikom Michela Dalli. Grazzi. Shooting star that people look up to.
Għax l-apparenzi ingannaw, bħarramen iżda jispiċċaw, jekk tippersisti inti tkun li trid. Jekk qed tħossok li għajjejt wara kemm blaħti għaddejt minn bagħti għaliex ma rridx iċċedi. Il-valuri li hemm fik għalkemm ol il-prezz għalik biex ma dik it-triq tassew żammejt il-prinċipji l-ewwel int ħabbejt. Trid tibqa' dejja ma tibżax u l-min ikisrek ma tismax u tara żmien jagħtik raġun mill-ġdid. Għax l-apparenzi ingannaw, ħarramel iżda jispiċċaw, jekk tippersisti inti tkun li trid. Jien ma' żmien indunajt, dejjem għamilt li stajt, fittix dejjem il-ġid. Għalkemm l-imrar jien induq, inkun dejjem minn fuq, għax jien ħilsa bla sit. U ruħi jiena ma nbiħqat biex jien nakkwista l-irqaqat, għax il-prinċipji huma dak li jien mingħajrhom naf ma jiena xejn, għalkemm diffiċli ħafna fejn jien toġob il-ħażin trid tkun qalbin. Lill-Alla jien irringrazzjajt li minnhom jiena qatt ma smajt, fuq il-prinċipji jiena bnejt dak illi jien. Proset ħafna Michela, grazzi ukoll fissem il-Kumitat Organizzattiv tal-li għal darbuħra ġejt mill-ħin tiegħek sabiex tkun tista' tkun parti mill-ġurija ta' din is-sena. Grazzi Michela Dalli. Tajjeb, mela,